Fil-Palazz ta' San Anton saret tifkira tal-Olokawst bl-appell ewlieni ikun biex qatt ma nerġgħu naslu fi sitwazzjoni li konna wasanna fiha fi żmien tat-tieni gwerra dinjija b'atteġġjament ta' mibeda diskriminazzjoni razzjali jew teoriji ta' superjorità razzjali. Fil-messaġġ tiegħu tul din iċ-ċerimonja l-President ta' Malta George Vella qal li waħda mir-raġunijiet għalfejn għandu jitfakkar l-Olokawst hija biex noqogħdu attenti mill-użu possibbli tal-mezzi ta' komunikazzjoni tal-lum u kompla jispjega li t-tieni raġuni għalfejn jitfakkar l-Olokawst hija miġbura fil-frażi Never Again, qatt aktar. Il-President Vella saħaq fuq l-importanza li nagħmlu l-almu tagħna billi nibdew nimponu kontrolli aktar stretti fir-rigward tal-industrija u l-provista tal-armi u l-munizzjoni qal li dan iservi bħala l-ewwel pass biex jitnaqsu d-dbatija u l-umiljazzjoni ta' bnedmin ħutna kif miljuni ta' persuni madwar id-dinja għadhom qegħdin jiġu mċaħda mid-drittijiet bażiċi tal-bniedem li d-dinja tiġarat biżejjed minn dan. Matul it-tifkira, Daniele Pariente wassal messaġġ fisem il-komunità Lodija f'Malta u Rabbi Ċabat wassal talba għal memorja tal-vittmi tal-Olokawst.